Wara l-messaġġi konfliġenti li għadda l-Ministru Silvio Xkembri dwar il-pjan tal-kupru f'temp ta' 24 siegħa, il-pożizzjoni vera tal-Gvern ġiet ikkonfermata mill-Kummissjoni Ewropea stess u l-Ministru ġie totalment imgiddeb. Fit-tweġiba ċarissima l-Kummissjoni Ewropea ċaħdet kategorikament dak li stqal il-Ministru Silvio Xkembri li jumejn ilu għal il-Gvern kien ippreżenta il-pjan tal-kupru tiegħu. Il-pjan huwa ppreżentat il-Kummissjoni Ewropea. Ġa rispondejtek. Mistoqsi tiegħi il-Ministru, meta ppreżentajtu? Ġa irrispondejtek 3 darbiet. Mhux ħankun pastas tiegħek. Ma mettux presentation ġifieri tiegħu. Iżda f'email li waslilna minn rappreżentant tal-Kummissjoni Ewropea ġie konfermat lil Net News li l-Gvern Malti għadu ma ppreżentax il-pjan għall-irkupru ekonomiku. Dan jikkonferma ukoll is-sit tal-Kummissjoni Ewropea li jindika li issa tista' tgħid il-gvernijiet kollha ippreżentaw il-pjanijiet tal-kupru għal wara l-Covid. Il-Kummissjoni kienet ta' żmien sa 30 ta' April biex il-pajjiżi jippreżentaw il-viżjoni tagħhom dwar kif se jużaw fondi Ewropej għall-irkupru wara d-daqqa tal-pandemija. Xi ħaġa li l-Gvern ta' Robert Abela baqa' ma għamilx. Il-Ministri tal-Gvern Malti ilhom il-ġimgħat iħawdu bejniethom meta mistoqsija dwar dan il-pjan. Il-Ministru Silvio Xkembri waħdu f'jumejn biddel il-verżjoni tiegħu darbtejn. Filli tax jifhem li l-pjan għadu mhux lest u qal lill-ġurnalisti li l-Gvern jaf x'qed jagħmel u 24 siegħa wara qal li l-pjan ġie ppreżentat. Aħna u xi 3 pajjiżi oħra biss li għadna ma ppreżentajniex x'hekk jiġi dawdu ma biex preżentat. Ma dak naraw maħna affarijiet, aħna nafu x'qegħdin nagħmlu, nafu x'qegħdin immexxu. Inti għamilt il-mistoqsija kien wieġibek imbagħad dik ħaġa tiegħi. Il-pjan huwa ppreżentat. Xi ħaġa li issa ġiet imgidba direttament mill-Kummissjoni Ewropea.